Minn kif nistgħu nippreservaw it-teknika li bija nħadmet skultura fir-Rinaxximent għal kif l-intelliġenza artifiċjali tista' ġibna aktar viċin tal-ħajja taħt l-ibħra tal-Gżejjer Maltin. Dawn huma uħud mis-suġġetti li qed tesplora r-rivista Think tal-Università ta' Malta li għal dan is-sajf iffukat fuq kull aspett tal-preżervazzjoni. Dwar dan tkellimna mal-Editur Edward Duca li fisser kif il-kitbiet fir-rivista se jħarsu lejn il-preżervazzjoni minn lenti mhux daqshekk tradizzjonali. Ovvjament fil-preżervazzjoni għandek affarijiet bħal il-konservazzjoni ta' arti f'Malta u għandna artiklu fuq dak. Għandna wkoll li kitbu Nicholas Gambin fuq il-kultura Maltija. Imma għandna fuq kif sta tippreserva l-ambjent billi kollok proċessi kimiċi li huma iktar sostenibbli. Il-35 edizzjoni tar-rivista tat ċans ukoll biex studenti u riċerkaturi jesperimentaw b'kitbiet fittizji wkoll. Għandna wkoll ir-riċerka ta' studenti li jistgħu jiktbu artiklu għalina u għandna wkoll fiction story l-ewwel darba li għandna storja li ħirġa din hija kollaborazzjoni ma' Madeza li hija l-ewwel darba li kellna fiction story fi Think magazine. Ifisser ħaġa naħseb sabiħ ħafna li qed nagħtu dawn l-opportunitajiet l-istudenti biex ikunu parti minn dal-magazine. Duca spjega wkoll ir-riżorsi li jkun hemm bżonn biex il-prodott ikun tal-ogħla kwalità possibbli. Bħalissa konna mudell fejn qed nippruvaw konna kittiba għal kull artiklu tagħna li jaħdmu ma' riċerkaturi ħalli jgħidu stejjer tagħhom għax aħna dak huwa l-għan tagħna li ngħidu stejjer ta' ir-riċerka li qed tiġri l-Università ta' Malta. Fuq kollox temm jispjega wkoll li l-istudent dejjem jibqa' fiċ-ċentru ta' dan il-proġett. L-istudent għalina importantissimu. Ikonna student writers, għandna interns qed jaħdmu magħna. Per eżempju Antonia Ribeiro bdiet bħala intern magħna u issa tuħossib is-social media. Jiġifieri nippruvaw nagħmlu kemm nistgħu training on the job sa ċertu punt.